F'dak tip l-avvanz tal-Pellegrin fost il-ħafna stampi sbieħ illi l-awtur ipinġinna bil-kitba hemm stampa meraviljuża. Kristjan li huwa protagonista dal-ktieb ikun ilu għaddej jivvjaġġa f'din it-triq mobbi b'toqol fuq daru, peace, li huwa il-ħtija u l-kundanna ta' dnub. Għal żmien twil kien għaddej b'dan il-peace, dan it-toqol. Prova jeħles minnu imma ma rnexxilux, ma jista' bl-ebda mod jeħles minn dan il-peace. La imur għand persuna, la jagħmel ħaġa waqqas oħra. U għal żmien twil terraq b'dan it-toqol fuq daru. F'mument minnhom isib ruħu f'dan il-post li ħanaqralkom minnu. Hekk kompla jiġri sakemm wasal f'post li kien xi ftit tat-tela u fil-quċċata kien hemm wieqaf salib. U ftit il-bogħod taħtu isfel net kien hemm qabar imħaffer fil-blat. Mela, Kristjan kif wasal f'riġlejn is-salib, it-toqol li kienet iġorr inħal minn fuq spallejh, waqa' minn fuq daru, beda jitgerbeb u baqa' sejjer hekk sakemm spiċċa fil-bokka tas-sepulkru, waqa' ġo fih u ma rajtux aktar. Taraw l-istampa? Kristjan jersaq it-toqol, ħares li s-salib jinħall it-toqol minn fuq daru, jitgerbeb, jidħol ġol qabar u ma jaraħx aktar. Tista' tgħid li inti din hija stampa li tiddeskrivi lilek. Jien meta naqra din ngħid ikun infaħħar il-mulej. Jiena wkoll tlajt it-tela mtaqqal b'dan it-toqol, sibt is-salib, ħarist lejh, mhux is-salib tal-injam qed nifhmu, it-toqol ta' dnub, il-kastik li kelli, il-sens ta' ħtija, inħall, waqa' u ma reġgħitx rajtu aktar. U nixtieq l-aħwa nsaqsikom, wieħed kieku nista' bisimkom u waħda. Tistgħu tgħidu li intom tkunu f'din l-istampa jew le. Mhux qed insaqsikom tlaqtux knisja u naqadtux ma' knisja oħra, mhux qed insaqsikom jekk kontux imrobbijin familja Kristjani, mhux insaqsikom titolbux, taqrawx il-Bibja, tisemgħux x'ma ta' pritki, mhux dik il-mistoqsija tiegħi. Il-mistoqsija tiegħi jekk int din l-istampa tistax tapplika u tgħid ejwa. Jiena wkoll, mhux forsi mhux minix ċert, żgur. L-ikla tal-mulej kull darba neħdu sehem minna wkoll għax tfakkarna fis-sagrifiċċju ta' Ġesu għandha wkoll terġa' tikkonfermanna u tqanqal fina din l-istampa. Li aħna darba ġimgħa ilu, xahar ilu, sen ilu, 10 snin ilu tlajna wkoll imtaqlin b'dak id-dnub u hekk kif infetħulna għajnejna, rajna x'għamel Ġesu għalina, emminna fih u dan ħellisna mit-toqol darba għal dejjem. L-aħwa għalhekk jalla anke llum dan iqanqal fina mhux biss li niftakru u nifqu imma iqanqal fina li niftakru f'dan il-mument meraviljuż li bil-grazzja Alla tagħna u wkoll iqanqal fina sens ta' gratitudni. Ukoll sens li rridu nħobbu l-Alla lura għal dak li għamel magħna. U jekk le, jekk inti llum tinsapaw għadek ma tlax dik it-tela, għadek ma ħares lejn dak is-salib u għadu ma nħallx it-toqol minn fuq spallejk, jalla titlaq minn hawnhekk jew anke jekk ma titlaqx minn hawnhekk u dan iseħħ fil-ħajja tiegħek. Mhux diffiċli għalik, kien diffiċli għal Ġesu għax ħallas kollox hu, għalik huwa faċli. Indem u emmen. U kull darba li tieħu sehem minn din l-ikla terġa' ġġedded din l-esperjenza u titqanqal biex tkompli tħobbu, isservi lilu wkoll tħobb u sservi l-ħutek. Amen.